Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Mela idealment nagħmel xi biċċa laħam, ftit ħaxix u naqra patata, jaqbadni l-ġuħ. Hello tfal, kif intom? Kont qed naħseb fuq xi ħaġa importanti. L-ikla ta' filgħaxija jew kif nafuha wkoll bħala il-pranzu bl-Ingliż dinner. Għax wara ġurnata twila nilagħbu, nitalmu, ġisimna jkollu bżonn jerġa' jiekol biex jipprepara l-lejl. U tfal, tafu kif inġibu l-enerġija qabel norqdu? Billi jkollna platt bilanċjat, jiġifieri illi fuq il-platt ma jkollniex ħafna ġin u ftit ħaxix, imma ikun maqsum partijiet li jtuna s-saħħa. Bħal dan, għandna nofs platt illi jkun bil-ħaxix. Wara kemm kullu sbieħ, kemm hemm sbieħ. U meta tikol ħafna ħaxix tkun qed tieħu l-vitamini biex tipproteġi lil ġismek mill-mikrobi. Jiġifieri hemm inqas ċans illi tieħu xi rieħ. Kemm huma tajbin? Imbagħad in-nofs tal-platt ieħor maqsum fit-tnejn. Għandek kwart bil-laħam illi dak jgħin biex inkabru il-muskoli bħal mandijin naqra. U l-aħħar kwart tal-platt ikun bl-ikel illi jtuna il-fuel. Dawn jgħidulhom karboidrati. L-aħux kelma dik. Karboidrati. Dawn il-karboidrati jkunu bħal meta tqabbad it-tablet maċ-charger ituna l-enerġija. Eżempju ta' dawn huma pallaġin, il-ħobs, galettini tal-melħ u ross. Hello tfal! Illum Zizi tipprepara ikla bnina. Din hija l-friġġ tagħha. Għandha karotta, aġin, salza, biċċa laħam friska, kejk ta' ċikkolata, arabali, brokkoli, tadama, patata u burger lest. Minn dawn l-affarijiet li għandha, tgħid tista' tagħmel platt tajjeb u bnin. U da żgur li iva! X'taħsbu li tista' tagħżel mill-ingredjenti? Tgħid il-burger? Le, dak diġà lest. U mhux l-aktar għażna bnina li hemm. Forsi darb'oħra. Inkella dik il-biċċa laħam. X'taħsbu tfal? Iva, perfetta! Mela għandha biċċa laħam lesta biex issajjara. X'imiss tfal? Qed tara dak l-aġin u t-salza ħdejh. Kemm jinstema' tajjeb. Imma dak ikun wisq inkella. Dak jista' jkun platt għalih. Tista' tkun l-ikla ta' filgħaxija ta' għada. Iva. Mela allura tfal, x'fadal? Il-kejk ta' ċikkolata? Dik mhux ikla hux tfal, da żgur li le. Imma forsi jekk ikollha xi ftit spazju, tista' tieħu biċċa żgħira wara l-ikel. Bħala deżerta. Bekk issa jifdal karotta, arabali, brokkoli, tadama u patata. Ħaxix biss. Zizi tiġi idea. Ħassajjar ftit brokkoli biex timla l-platt u tagħmel ftit patata għall-enerġija. U l-ħaxix li jifdal tista' tużah għall-ikliet ta' ġranet oħra. X'taħsbu tfal? Ejja ħanaraw kif ħajjidher il-platt ta' Zizi. Kemm jidher sabiħ tfal? Dak huwa platt ibbilanċjat u bnin. Tridu taraw x'ħansajru llum? Ejjew miegħi. Tadam,
tadam u ħass, ftit karotti u fażola naqra melħu bżar, tadam u ħass, ftit pitravi basla riqa naqra lew suħjar. Żgur li ntejbu il-ġurnata meta namlu insalata tejna ħalli nsiru kbar. Isa, kolħat flimkien. Tadam u ħass, ftit karotti u fażola naqra melħu bżar. Tadam u ħass, ftit pitravi basla riqa naqra lew suħjar. Żgur li ntejbu il-ġurnata meta namlu insalata tejna ħalli nsiru kbar. Tfal, tridu tgħinuni nagħti l-kulur lil din l-istampa? Iva, mela tlaqna. Għandi platt maqsum l-iktar bnin u ideali għal saħħitna mill-ħaxix, xi ftit ħobs u laħam. Ħanibda billi nsemmi kulur u intom tridu tgħiduli ma liema ikel jaqbel. Mela, l-ewwel kulur huwa l-aħdar. X'tistgħu taraw li jista' jkun aħdar fil-platt tfal? Forsi l-karrotta? Le, dik ma tkunx ħadra. Forsi dik il-biċċa ħassa? Iva, il-ħass ikun aħdar, proset tfal. M'hemm xejn iktar li għandu jkun aħdar? Mela, il-kulur li jmiss huwa l-aħmar. Tgħid liema ikel għandu l-kulur aħmar? Dawk it-tadam fin-naħa tal-ħaxix, iva, it-tadam huwa aħmar. U dak il-laħam fin-naħa tax-xellu, dak aħmar ikun. Iva tfal, kemm intom bravi. Issa għandi kulur ieħor, l-abjad. F'dan il-platt hemm żewġ affarijiet li għandhom il-kulur abjad. Tafu li huma tfal? Il-ħobża? Le tfal, mhux il-ħobża ta'. Il-faqqieħ x'kulur għandu tfal? Abjad, iva, ekku. U dik il-bajda n-naħa tal-laħam. Tkun kulur abjad ukoll hekk. U jkollha l-isfar ukoll hekk ara. U l-isfar nużawh ukoll għall-korn. Bil-Malti ngħidulu amħirrum. L-aħħar kulur huwa il-kannella. Xi kelem li għandu kulur kannella? Il-ħobs u l-patata. Ekk, lest il-platt bilanċjat. Kemm għandu kuluri differenti? Proset tfal! Issa għandna idea aħjar ta' kif għandna naqsmu platt bnin. Kemm jekk se tiklu d-dar u kemm jekk se tmorru piknik mal-familja, hemm bżonn illi naħsbu f'saħħitna qabel kollox. Narakom għall-avventura li jmiss. Ciao ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim.